Il-Bank Ċentrali ta' Malta tenna li f'Ġunju li għadda ġiet irreġistrata żieda fis-sentiment ekonomiku f'pajjiżna. Skont l-aġġornament ekonomiku ippubblikat minnu fl-aħħar jiem, il-Bank Ċentrali irreġistra sentiment ekonomiku fil-livell ta' aktar minn 97% meta mqabbel max-xahar ta' qabel. Il-Bank Ċentrali qal li kien hemm żieda wkoll fl-indikatur tal-aspettattivi tal-impjiegi waqt li f'Ġunju ir-rata annwali tal-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet għall konsumatur niżlet għal 2.2% li jiffiċin il-mira ta' 2% tal-Bank Ċentrali Ewropew. Sa mill-bidu din is-sena kien imbassar li r-rata l-inflazzjoni f'Malta kellha tinżel għal 2% fl-aħħar tas-sena d-dieħla. Fir-rapport tiegħu il-Bank Ċentrali innota wkoll li meta wieħed jaqta' il-prezzijiet tal-enerġija u l-ikel l-inflazzjoni hija aktar baxxa u tinsab taħt il-medja tal-pajjiżi fiż-żona Ewro.